ħatmaġġel żomm il-brejk qed ngħidilkom mhux biċ-ċajt għax il-ħajja żmien sabiħ. U paċenzja tkunx nervuż, is-sabar ma jiswix flus għax bin-nervi żgur mhux ser tirranġa xejn. Jekk tikkalma tgħix mit-sena għandek bnej. Il-box minn ħal-balzan, biċċum faqqa u ruxxan, Marsal Belt jieħu kafe. Bin-nervi beda jirtod, dal-kafe kemm ġej mill-bod, wara kwarta kien ser jaqbiżlu il-fil. Sibtu mar biex jiġibuli mill-Brażil. Fuq tal-linja mill-ħamrun, rikeb Franz isu miġnun, jaqdi għadja kellu bżonn. Għal-kull stejk sabbat saqajk, kellu xjajt ma ta' warajk, jek taqbizlu nurik il-qamar fil-bir. Kem nishtiq li kelli l-ġmina għall-intir. Lena kella l-kontat dawl, kollu torta dal-minawl, rrit il-bozzot skull-imkien. Kiku kont nikmanda jien, li xell-lampa dak kien żmien, tgħidilix li trid tistenna wara n-nies. Għax titlala il-pressjoni minar is. Ejta sajret l-istuffat u għal żewġa irrabjat kellu jiġi f'nofsinhar. Iġa saru u 20 jivallum ma ġiex fil-ħin wara l-bibi doq il-ħorn tal-minibar. Saqu tela waqt li bata saq il-ħas. Bertu għall-appuntament, bl-ingravata u kuntent, il-promotion ra fil-qrib. Kif wasal raħal il-ġdid, u freħkilhom ħaq l-imbit, funeral bil-lajma kollha mnejn sa fejn. Mank mitada tlieta flok illum it-tnejn. Kulħadd maġġel żomm il-brejk, qed ngħidilkom mhux biċ-ċajt, għax il-ħajja żmien sabiħ. U paċenzja tkunx nervuż, is-sabar ma jiswix flus, għax bin-nervi żgur mhux se tirranġa xejn. Jekk tikkalma tgħix mit-sena għandek